Inter tnej Spezia xejn u l-lum nixtieq li niftaħ dan il-video ta' analiżi billi nesprimi s-sodisfazzjon tiegħi mhux biss rebħa miksuba fil-fema tiegħi mingħajr ebda problemi ta' xejn, imma wkoll għal fatt illi ħadd pjaċir illi nara l-iktar plejer mir-roża twali tal-Inter majjar u insultat għal ġdurità tiegħu għaliex minkejja kollox ikonna nammettu li nafu kemmu ġidra dal-bniedem iżda llum Roberto Gagliardini jirnexxielu jiskurja, jirnexxielu jagħmel logħba tajba u jkun strumentali għal dak li kien hemm bżonn biex inġibu din ir-rebħa għal daqstant bravo speċjali tmur għal Roberto Gagliardini għamel gowl sabiħ ukoll voldiri nistgħu ngħidu illi ħanejdu kienet serata tajba, fakkarkom parentesi żgħira li suppost qegħdin taraw poll ukoll fejn fiha tistgħu tivvutaw għal min taħsbu li huwa l-aqwa plejer tal-logħba. L-ewwel gowl tal-Inter li ġew ukoll minn assist maħdum tajjeb ħafna minn Lautaro Martinez illi mbagħad eventwalment skurja t-tieni gowl għal daqstant nistgħu ngħidu hekk illi llum fuq l-isfond għandna lil Gagliardini u għandna lil Martinez illi huma nistgħu ngħidu hekk il-protagonisti tar-rebħa tal-lum. Rebħa li kif ngħidu ġiet mingħajr ebda diffikultà jew problemi u għal daqstant nistgħu ngħidu li kienet logħba tajba speċjalment fit-tieni taqsima fejn letteralment ħriġna għalihom. Handanovic għamel xogħol ukoll llum għamel żewġ saves eċċellenti fil-fema tiegħi għal daqstant bravo Samir ukoll tal-Blalen illi irnexxielek iġġib oġobna ħafna wkoll Perisic illum ma skurjax imma rrida li kellu anki il-mod kif rajnih jiddispra xtilef dak il-ballun huwa konferm oħra li dan huwa Ivan Perisic li rrid nara fil-ground. Committed għal kawża interista u xejn iżjed dan huwa Ivan Perisic li rrid jiena ħbib tiegħi. U qed ħafna pjaċir ukoll li rajt lil Kroat jagħmel din il-logħba. Xtaqt kieku rajt pereżempju lil Brozovic jinqala ftit qabel malli kellna riżultat assigurat biex jistriħna qarax ifhemni. Irridu ntuħ naqra nifs u dawn huma l-logħbiet li fih il-Brozzo irridu ntuħ naqra nifs biex jikkalma x'issa fhem ġejjin ġiex logħbiet ta' fundamentalità kbira u laqgħet insabu l-logħbiet li rridu nħarsu lihom iżjed il-qudiem. Issa ħbieb ġejna f'punt fejn minn issa sas-6 ta' Jannar irridu nirbħu l-logħbiet kollha mingħajr ebda distinzjoni, nilabu kontra minn nilabu. Naf li s-sibt għandna logħba diffiċli kontra ir-Roma li bilħaq illum tilfu ġewwa Bologna u ser ikollhom għal nhar is-sibt il-Abram Nies, l-attakkant, imma rridu nirbħu l-logħbiet kollha, ma nistgħux naffordjaw laqqas draw wieħed. Ħatgħidu li ma tistax tirbaħ dejjem u veru imma meta tara l-passi demonjat li għaddejjin bih in-Napli speċjalment u l-ġirien, il-Milan, ma nistawx naffordjaw nitilfu. Jiena nixtieq illi fi 17 ta' Diċembru tispiċċa l-logħba tas-Salernitana, nkunu rbaħna l-logħbiet kollha, nkunu qegħdin magħhom biex sew il-Milan u sew in-Napli meta jiġu biex jilagħbu l-konfront dirett il-ħadd filgħaxija jinżlu b'dik il-biża li jafu li min se jiżbalja minnhom se jkun hemm aħna li ħaniggranfaw u nattakkawhom. Jiġifieri, bil-bqija x'nistgħu ngħidu fuq il-logħba. Grazzi ragazzi, rebħa oħra importanti issa ħarsitna tmur kif qed ngħidu fuq il-logħba ta' nhar is-sibt li ġej kontra Roma. Logħba li mista tkun faċli hija konfront dirett fil-fema tiegħi għalkemm ir-Roma vera qegħdin barra mill-ġlili tal-kampjonat imma jien inqisha bħala diretta. Se tkun ukoll l-ewwel logħba tagħna kontra l-kbir Jose Mourinho mit-Trebillaw. Voldiri imma il-punt u obbligati li nirbħu anki nhar is-sibt. M'hemmx alternattiva, irridu nirbħu bil-fors. Jiġifieri, issa qabel ma
nalaq dan il-video avviżżejr ukoll li rigwarda appuntu Roma Inter. Il-video ta' analiżi mhuwiex se joħroġ issa filgħaxija eżatt fit mill-logħba, iżda mbagħad ser nabbinah mat-tellieqa li se jkun hemm il-ħadd filgħaxija fis-Sawdi, għal daqstant se jkollkom tistennew ftit biex tisimgħu l-opinjoni tiegħi fuq Roma Inter, u mbagħad se nagħmel il-programm analiżi doppja għal ħadd filgħaxija fejn se nikkumbinaw sew Roma Inter kif ukoll il-Grand Prix tas-Sawdi li se jkollna il-ħadd. Bil-bqija l-appuntament tiegħi għal magħkom huwa għal għada fid-9 għal programm l-intervista fejn ser nitkellmu fuq il-BOV Challenge League. Jekk il-ħaqtu l-video li issa dal-video dal-waqt se jkun fuq YouTube għal daqstant ukoll tistgħu tinkitbu fuq l-istazzjon tagħna ta' YouTube sakemm niltaqgħu għada filgħaxija jien Antonello Bela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief saħħa il-lejl it-tajjeb, issa naraw se jiġri fil-lobby tal-Milan u tan-Napoli tal-lejla ma avanti per la nostra strada u ma nistgħux infallu lobbiet. Ċaqwa lis-saħbib, ħudu ħsieb u forza Inter.